Merħba tfal, nispera tinstabu tajbin. L-istorja tal-lum jisimha Wiżżu mar l-Iskola ta' Rebby Vella u Laura Wall. Amanda għamet għall-iskola. Wiżżu, ma tistax tiġi l-iskola. Tinsa xejn, qalet il-mama. Kollox qiegħed fuq il-mejda. U x'qed naraw tfal fuq il-mejda? Ekku, il-basket tal-iskola, il-koluri, forsi xi ftit kodba u xi ħaġa x'nieklu u x'hekk. Amanda lestiet il-basket tal-iskola. Kollox lest, qalet. Amanda u l-mama imxew lejn l-iskola. Saħħa Wiżżu! U Wiżżu x'taħseb li tieħoss tfal? Taħseb li hu ferħan? Jew imdejjaq? Aħsbu ftit. Fit-triq lejn l-iskola, Amanda sema tħoss. Dak x'ħoss kien? Onk! Amanda waslet fil-bitħa. Rat wiċċ familjari. Tistgħu issibuh tfal. Ekku, hemm kien qiegħed jistaħba wara tfal. Tajt kien Wiżżu. Wiżżu mhux suppost jiġi l-iskola. Qed narah jien ukoll. Amanda marret fil-klassi. Sabet is-siġġu tagħha. L-ewwel qalu l-alfabet. Amanda qatet attenta, imma xtaqet li Wiżżu kien ħdejha u x'hekk Amanda. Imma stenna naqra. Dak minu? Qal Wiżżu. Jista' jkun li dak Wiżżu. Iva, qal Wiżżu. Dak Wiżżu. Isa Wiżżu. Ejja staħba taħt il-mejda. Wiżżu kien iħobb jistaħba ħafna tfal. It-tfal daħqu. Imma l-għalliema ma ħadiġ daqshekk gost. Għaliex qed jitqu? Ma kinitx taf li hemm Wiżżu? Meta daqqet il-qampina, kulħadd ġera lejn il-bitħa. Amanda u Wiżżu labu flimkien. Ftit, it-tfal l-oħra labu ma' Amanda u Wiżżu. Kemm ħadu gost ma' Wiżżu jilab daw il-logħob. Spiċċa il-ħin tal-logħob. Amanda u l-ħbieb marru lura fil-klassi. Wiżżu ra il-bandli. Tbandal sakemm sar il-ħin. It-tfal
pinġew biż-żeba. Pinġew lil Wiżżu. L-għalliema ferħet bit-tpinġija, dendlet it-tpinġijiet mal-ħajt tal-klassi. Fl-aħħar tal-ġurnata, Wiżżu ħassu ferħan. Amanda stenniet lil mama mal-ħbieb. Wiżżu, terġa' tiġi l-iskola għada? X'taħseb Wiżżu? Saħħa, naraw kada, onk, għal Wiżżu. Taħseb li Wiżżu kien ferħan l-iskola tfal. Taħseb li kien se jerġa' jmur. Tfal, issa ħanilagħbu logħba. Ħanibdew inqabblu ir-ritratt ta' Wiżżu. Tgħinuni naqra, mela ħanibdew. Jaqbel ma dan? Le, ma jaqbilx. Mela nerġgħu indawruhom f'posthom. Ħannara. Mela dan. Jaqbel ma dan? Le, ma jaqbilx. Nerġgħu indawruhom. Ma dan? Ħannara. Ma xiex jaqbel dan. Iva, naħseb ftakartu. Jaqbel ma dar ritratt. Inkomplu tfal. Mela, ħannaraw Wiżżu u ftit naħal. Tajt hija din. Le ta' mhux din. Nerġgħu nagħmlu tnej oħra. Mela din, fej rajnija qabel tfal. Isa tfal, din hija logħba tal-memorja. Ma din, u xekk, għax għadna kemm rajnija. Diki tfal, jaqblu wkoll. Ħannaraw. U dan ta' Wiżżu bit-tajra. Naħseb li diġà rajnija u xekk. Taqbel ma' din. Proset tfal. Daqsxejn għajnuna ġibnihom kollha tajbin. Għallum daqshekk dik kienet logħba sempliċi, nispera li tieħdu gost tpinġu lil Wiżżu u tistgħu tilagħbu logħba bħal din. Grazzi tfal.